Heritage Malta flimkien mal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Scouts organizzaw attività b'differenza fit-tempji ta' Ħaġar Qim u l-Imnajdra. It-tfal li attendu l-Scouts ta' Ħattart, Santa Venera u l-Imtarfa għamluha ta' gwida mal-Maltin u t-turisti li żaru dawn is-siti arkeoloġi u waslu informazzjoni l-viżitaturi dwar l-istorja ta' dawn it-tempji. One News segwa wieħed minn dawn it-tours li kienu qegħdin jagħmlu dawn it-tfal. And we are tourist guides in Ħaġar Qim. And we are from the Artai Scout group. On each side of the corridor is a room or apse. The porthole doorway could have been closed off with a wooden door or cloth attached to the holes in each side. Ikka l-entużjażmu fost it-tfal li għalihom din kienet l-ewwel darba li mexxew attività ta' din ix-xorta. Illum ġejna bħala tour guides biex infemmu lit-turisti li jiġu dwar Ħaġar Qim u tempji tagħna u nkunu kburin bl-istorja ta' pajjiżna stess. Illum World Children's Day u qed nieħdu sem biex ngħinu lin-nies. F'pajjiżna u madwar 40 grupp ta' scouts li għalmu l-tfal dwar id-disciplina u jorganizzaw ħafna attivitajiet. Aħna nrawmu tfal tagħna biex ikunu better children ta' għada. Għanna aħna din il-grupp ta' Ħattart, għanna għedin uħsib il-section tal-Kabs, għanna grupp mdeqqas mux ħażin, namlu ħafna attivitajiet. L-attività ġiet organizzata fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tat-Tfal li qed jiġi ċċelebrat fl-20 ta' Novembru.